Bħalissa fuq pajjiżna hawn twissija ħamra, dan minħabba r-riħ b'qawwa tar-rifnu li mistennija teqpa' tiġġedded sa 3 filgħaxija. Dan tħabbar mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li ħeġġeġ lill-pubbliku biex jieħu l-prekawzjonijiet kollha neċessarji u anke jevita żoni fejn l-aktar jaqbel ir-riħ, partikolarment il-kosta tan-nofsinhar u l-lvant tal-pajjiż. Id-bassir jindika li l-qawwa medja tar-riħ se tilħaq il-forza 8 għal 9, buffuri tar-riħ forza 9, fiż-żoni fejn l-aktar jaqbel ir-riħ. Dan ir-riħ li jista' jżid għal rifnu qawwi mistenni jippersisti 3. Kumment lil dan l-istazzjon Graziella Cini mill-Uffiċċju Meteoroloġiku spjegat li r-riħ mixlok il-vant qed ikun qawwi ħafna u f'ċerti nħawi jista' jiżdied għall-qawwa tar-rifnu speċjalment tul il-kosta tan-nofsinhar u tal-ilvant. Twissijiet li wkoll isiru lil baħħara tant li nħarġet ukoll waħda ħamra speċifikament tal-Port il-Kbir u l-Port ta' Marsamxett minħabba mbatt moderat mill-Ilvant għal Grigal. Aħna barra tal-pubbliku għandna tal-baħħara wkoll għamilna ċertu warnings diġà li iwasslu sa 50 mil nautiku il-barra, hemm anke warnings għal portijiet anke ħabba l-imbatt peress li jkun hemm il-mewġ qawwi għal fejn jaqbel in-naħa tax-xlokk u xlokk il-vant. Intqal li dan it-temp instabbli u riżultat ta' pressjoni baxxa fuq l-Alġerija li se testendi għal fuq iċ-ċentru tal-Mediterran, tintensifika u tersaq lejn it-Tunezija filwaqt li ż-żona ta' pressjoni għolja se tasal fuq il-Balkani. Apparti ħalbiet iżolati tax-xita li jista' jkunu qawwija u birrat, mistennija jolqtuna sa nhar l-erba' filgħodu, waqt li mhux esklużi wkoll ħalbiet bis-silġ. Ix-xita mistennija tkun l-aktar qawwija matul it-3. Ċini komplet tgħidilna li għalkemm dawn il-kundizzjonijiet huma severi mal-temp simili mhux rari f'dan iż-żmien tas-sena kif anke seħħ fi frar ta' sentejn ilu. Hija appellat lill-pubbliku biex ikun kawt u jieħu l-prekawzjonijiet kollha neċessarji. Prekawzjonijiet u joqogħdu attenti u jisimgħu anke mill-protezzjoni ċivili u l-istruzzjonijiet li jtuhom huma anke biex ikun hemm dik iċ-ċertu kawtela ħabba li rieħat qawwijin u l-baħar u l-mewġ qawwi wkoll. Sa dan it-tant, matul il-ġurnata ta' tnejn, inħarġu bosta twissijiet minn entitajiet pubbliċi differenti, fosthom mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, il-Forzi Armati ta' Malta u l-Pulizija li qalu li f'dawn l-24 siegħa it-temp se jibqa' estrem. Transport Malta qed ħeġġeġ lill-pubbliku biex jevita traġitti mhux essenzjali, filwaqt li l-vetturi għandhom jinstaqu bil-galbu speċjalment f'żoni esposti li żjed tal-elementi.